ċar ħafna aktar minn qatt qabel li l-Partit Nazzjonalista abbanduna l-pożizzjoni favur pajjiżna biex jintoġob ma' pajjiżi oħrajn. Dan qaluh il-kandidati Laburisti għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Eliksa Ġussaliba u Daniela Tard waqt konferenza tal-aħbarijiet. Iż-żewġ kandidati semmew kif għal darba oħra f'livell Ewropew il-Partit Nazzjonalista abbanduna l-pożizzjoni biex pajjiżna ikun protett fejn tidħol l-armonizzazzjoni fis-sistema tat-tassazzjoni. Spjegaw kif saħansitra din il-ġimgħa kandidat tal-Partit Nazzjonalista għamel kummenti pubbliċi li potenzjalment jistgħu joħolqu instabilità kbira fis-settur finanzjarju. Meta mistoqsi fuq x'inhi l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq l-armonizzazzjoni tat-taxxa, dan wieġeb li law kontra u lanqas favur għax għadu qed jistudja l-pożizzjoni li se jkun qed jieħu. L-Europarlamentari Eliksa Ġussaliba sostna kif mill-ġdid kif għamlu fuq temi oħrajn insew l-interessi tal-Awċin u l-Maltin, speċjalment dawk li jaħdmu f'setturi milqutin direttament. Jintoġob ma' stati membri oħrajn illi għalihom u għan numru ta' stati membri Ewropej din hija priorità li jkollna armonizzazzjoni fejn tidħol it-tassazzjoni, jidher li l-Partit Nazzjonalista ċeda għal din il-pressjoni. U fl-aħħar mill-aħħar hija turija ċara oħra li l-Partit Nazzjonalista lest illi jwarrab l-interessi ta' ċittadini Maltin u Awċin, l-aqwa interess ta' ċittadini Maltin u Awċin illi f'dan is-settur nibqgħu kompetittivi u lest illi jiddistabilizza is-settur finanzjarju f'pajjiżna bil-kambjament tal-pożizzjoni tiegħu. Dr. Daniela Tard qal li dini parti mill-pjan strateġiku u koordinat ta' distabilizzazzjoni tal-ekonomija ta' pajjiżna. Il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tenna li hu proprju għalhekk li aktar minn qatt qabel id-data ta' 8 ta' Ġunju tikber fl-importanza tagħha. Hija konferma tal-importanza illi fit-8 ta' Ġunju li ġej nażlu kandidati noħorġu nivvotaw u nażlu kandidati li l-immitwemmin politiku però kandidati illi jkunu fejn ikunu u jkunu ma' min ikunu dejjem se jġibu l-interess nazzjonali, l-interess tal-poplu Malti u Awċi l-ewwel u qabel kollox u żgur illi l-interess ta' Malta għalihom ikun jerbaħ qabel l-interess personali tagħhom.